L-eħfef mod biex tiħxin, vera sempliċi. Issa li ġej il-miliet, nafu kemm ħankunu mistednina għall-events, eċetera, eċetera. L-eħfef mod huwa illi nieħdu ħafna cocktails. Alright, għajdu li cocktails biss ħaxnu. Il-cocktails huma għar kien snajdu hekk minn drinks oħrajn. Għax apparti l-alkohol li minnu nnifsu ħajattakkalek dak it-toning illi forsi inti lek tibni bil-mod, jew inkella li diġa kellek għavolja minn training tajjeb, u ħatkun inti qiegħda tnaqsu, u meta ħan naqsu t-toning awtomatikament sabu illi anka ħajjiżdied ix-xaħam, tajjeb, dik hija xi ħaġa li tiġi part and parcel kif jgħidu. Minn naħa l-oħra, meta ħan nitrenjaw u nżidu t-toning dak ix-xaħam ħan naqsuh, għax huma tnejn ma jgħixux flimkien. Tajjeb, mela apparti li hemm l-alkohol fil-cocktails, hemm ruxma ta' zokkor. U t-zokkor huwa provat illi għandu relationship, illi għandu relazzjoni ma' kemm anka l-waist tagħna jikber. Mela jekk speċjalment waħda mill-ikbar issues tagħkom hija iż-żaq. Importanti toqgħodu iktar attenti minn qatt qabel għax iva it-zokkor sabu li jaffettwa ħafna speċjalment il-wisa id-daqs taż-żaq. Issa apparti d-dera dik iż-żaq hija perikoluża ħafna wkoll minħabba anka problemi li jistgħu jiġu li huma relatati mal-qalb. Għalhekk anka bħala irġiel għandna aktar riski ta' heart disease għax il-maġġoranza tagħna l-iktar li neħxin huwa miż-żaq u iktar ma dik iż-żaq tikber iktar impressjoni fuq il-qalb. Mela, il-parir tiegħi ħajkun dan. Iva, issa li kważi dħalna f'Diċembru, importanti li dan iż-żmien tas-sena tgawduh u tieħdu pjaċir għax jiġi darba fis-sena biss. Però għażlu, għajt isma' jiena pereżempju jekk rix x'imkien. Żgur għandi bżonn 5 cocktails, jew pereżempju nista' ngħid ħanieħu għal-mod tal-kelma ta' 2 imbit nieħu cocktail wieħed pereżempju u mbagħad nieħu xi drinks oħrajn illi mhumiex kollha cocktail. Għax kif qed ngħidu il-cocktails huma kważi l-hard drinks li nistgħu nieħdu fejn jidħol il-fat loss tagħna. Għax flok fat loss ħajspiċċa jkollna fat gain. Noqogħdu attenti vera fil-miliet mhux ħanipretendu li nirqaqu, tajjeb avolja hemmi ta' kważi jispiċċa jimpika iktar u jagħmel iktar training u għavolja qed jkun iktar mis-soltu xorta jara l-progress. Però tal-inqas naraw illi aħna ma neħxinux għax hekk jew bekk dak li aħna ħantellaw f'Diċembru irridu nibdew inniżluh f'Jannar. U x'l-aħjar illi f'Jannar tneħħi 10 kilos li jkollok bżonn tibda tneħħihom ta' mhux tneħħihom f'xahar wieħed. Jew inkella ħajkonna bżonn nibdew minn 15-il kilo li rridu nneħħu. L-għażla f'idejna. Niltaqgħu.